Fl-inkontru, l-Almanaħ Kulturali jintroduċi l-avvenimenti prinċipali li ġejjin. F'dar il-Mediterran għall-konferenzi se jittella l-musical popolari ta' Andrew Lloyd Webber, School of Rock, bis-sem ta' diversi artisti performattivi tfal u kbar. Ġimgħa wara l-istess palk se jospita l-istejjer ikoniċi ta' Charles Dickens, immusikalizzati fi spettaklu li ma bħalu bl-isem What the Dickens, The Mysterious Box. Fis-sala ser temm isammit il-banda tal-Pulizija ta' Malta se tella kunċert ta' kanzunetti Maltin, bis-sem ta' kantanti bħal Mary Spiteri u Kurt Colleja fost oħrajn. Jekk naqsmu l-fliegu għat-Teatru Aurora se tittella l-opra La Forza del Destino, bis-sem ta' artisti mużikali minn madwar l-Ewropa kollha.